Minkejja li l-gvern kien preparat li Brexit se jfisser iktar sfidi milli opportunitajiet għal pajjiżna, l-ekonomisti bħal Carm Farrugia huma konfidenti li Malta mhijiex se tħoss differenza b'mod ġenerali. Mal-gazzetta Kulħadd Farrugia attribwixxa dan l-ottimiżmu għall-ekonomija b'saħħitha ta' pajjiżna li skontu tiflaħ għad-daqqiet għaxija diversifikata. Fi kliemu, l-ekonomija tagħna ma tistax tkun iktar b'saħħitha millum u b'saħħitha tiflaħ irwiefen li qed jonfħu. Żied jgħid illi tweġġa' imma tirkupra mill-ewwel. Carm Farrugia fisser kif ir-riperkussjonijiet tal-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea tiddependi fuq il-ħila ta' min qed imexxi l-ekonomija tal-pajjiż u li fil-każ ta' Malta il-Prim Ministru jaf sew x'inhu jagħmel. Madankollu dan ma jfissirx li m'għandna nagħmlu xejn. Jisħaq li għandna nkunu preparati għal realtà ġdida għaliex l-ikbar sfida se tkun il-valur tal-isterlina fil-ġejjieni hekk kif din taffettwalna direttament is-suq tat-turiżmu. Vantaġġ identifikat mill-ekonomista huwa l-fatt li s-suq tal-esportazzjoni m'għadux jiddependi ħafna fuq l-Ingliżi għaliex jiftakar żmien meta 60% tal-esportazzjoni kienet tmur ir-Renju Unit. Kliem Carm Farrugia jirrifletti dak li stqal il-Prim Ministru mal-medji tax-xandir dwar il-pożizzjoni ta' Malta fid-dawl ta' Brexit, fejn ammetta li dawn huma żminijiet importanti għal pajjiżna mimlija sfidi u opportunitajiet fejn jeħtieġ li pajjiżna jkollu tmexxija ekonomika b'saħħitha.